Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tenna l-impenn tal-Partit Nazzjonalista sabiex itejjeb il-konnettività bejn Għawdex u Malta. Tkellem dwar investiment faċilitajiet ġodda fil-portijiet sabiex titjieb il-ħidma u l-esperjenza tal-passiġġieri. Qal li mhuwiex aċċettabbli li f'Għawdex hemm port wieħed li jrid jintuża minn kulħadd. Wieħed li l-ekonomija ta' Għawdex se tibda tferraf ta' Malta, iżda qal billi jsir investiment fl-infrastruttura. Għall-Gvern ġdid nazzjonalista ser idaħħal mill-ġdid is-servizz tal-merkanzija illa qal waqqaf Gvern Laburista. Tkellem dwar il-vapur Nikolaus illa qal kien mikri bħala soluzzjoni temporanja imma sa issa għadu jopera. Għall-vapur li kien skar ta' ħaddieħor qed inħallsu għalih 13,000 euro għal 8 sigħat. Dan għal Dr. Grech huwa rimi ta' flus minflok investiment. Il-konferenza ġiet imtella mill-membru parlamentari Ewropew Peter Aġus, illi qal li l-Gvern għandu opportunità li jpoġġi l-konnettività għal Għawdex fuq net tal-Aġenda Nazzjonali billi japplika l-fondi Ewropej biex jikkummissjona vapuri ġodda bħala parti mill-Programm Nazzjonali taħt il-Fond Ewropew għall-Klima illi għandu jiġi sottomess din is-sena. Dr. Aġus enfasizza li l-konnettività mhijiex lussu imma bżonn u qal li hemm bżonn soluzzjonijiet moderni, effiċjenti u sostenibbli.